Salm numru 25. Talba għall-għajnuna u l-maħfra. Lejk jien nerfa' ruħi, mu lej Alla tiegħi. Fik jien nittama, ma jkollix għax nitħawwat. Ma jifirħux l-edewwa tiegħi minħabba fija. Kull min jittama fik ma jkollux għax jitħawwat. Jitħawwat min malajr jonqsok mill-kelma. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għalik nixxenna il-jum kollu. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Tiftakarx fil-ħtijiet u d-dnubiet ta' żożiti? Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Minħabba l-isem tiegħek mulej, aħfirli ħżuniti, kbira kemmi kbira. Minu dak li għandu l-biża' tal-mulej? Lilu u juri triq li għandu jażel. Fil-ġid u jammar, u liedu jigżbu l-art. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Għajnejja dejjem fil-mulej, għax hu mixbik jaqlali riġlejja. Dur lejja u kun twajjeb miegħi, għax jiena fqajjar u waħdi. Serraħ li qalbi midwejjaq, min-niket tiegħi eħlisni. Ara n-niket u d-dieqa tiegħi u aħfir li ħtijieti kollha. Ara kemm kotru l-edewwa tiegħi, x'mibeda qawwija għandhom għalija. Ħares li ħajti u eħlisni. La nistken fik m'għandix għax ninfixel. Is-sewwa u dritt iħarsuni, għax jien fik ittamajt. Eħles o Alla lill-Iżrael midwejjaq tiegħu kollha.